Statistika tal-NSO ippubblikata fl-aħħar jiem turi kif pajjiżna għandna ma' 36,000 persuna li m'għandhomx biżżejjed flus biex iżommu darhom sħuna fix-xitwa. Dan waqt li 27,000 persuna oħra ma jaffordjawx jieklu ikel san bħal laħam, tiġieġ, ħut jew ħaxix. Fiż-żewġ kategoriji l-anzjani huma l-aktar vulnerabbli. Kien fid-dawl ta' dan li Net News staqsa lis-segretarju parlamentari responsabbli mill-anzjani Anthony Agius De Cielis biex jgħidilna kemm jaħseb li għandha tkun iż-żieda fil-budget li jmiss. Madankollu naqas milli jwieġeb għal din id-domanda diretta. Kemm taħseb li tkun iż-żieda biex issa anke dawn is-36,000 persuna joħorġu minn dis sitwazzjoni? Jien naħseb illi l-gvern bil-makkinarji li għandu in place qegħdin jagħmlu l-kalkoli. U waqt li dar lejn l-uffiċjal tal-komunikazzjoni tiegħu biex jipprova jsib rifuġju, Agius De Cielis ftaħar li l-budgets preċedenti skontu ma kienx fihom taxxi. Konvint illi meta jiġi kalkulat l-impatt pożittiv li kellhom l-aħħar żewġ budgets, dawn in-nies fir-riskju tal-faqar ħajkompli jonqos. Aħħar żewġ budgets però żdiedu l-iktar affarijiet bażiċi le? L-aħħar żewġ budgets kienu budgets mingħajr taxxi. Iżda kif kulħadd jaf iż-żidiet fl-affarijiet l-aktar bażiċi bħal petrol u d-diesel, il-ħalib, il-ħobs u l-posta fost oħrajn daħlu wara l-budget. Dawn iż-żidiet li joqtu sew lill-anzjani lanqas biss kienu inklużi fl-istudju dwar il-persuni f'riskju ta' faqar kif l-istatistika tħares lejn l-2017 u parti mill-2018.